Eku ta' traġedja ta' Lampedusa. Il-ġurnal Taljan La Repubblika ħareġ filmat li juri l-ħidma ta' salvataġġ bilan li jkunu salvati persuni fi traġedja li ħallit mal-400 persuna mejta qrib Lampedusa f'Ottubru li għadda. Mal-200 persuna oħra kienu salvati grazzi għal ħidma tal-forzi tal-Ordni Taljani u Maltin. Iżda oħrajn spiċċaw taħt l-ilma f'dak li jista' jkun deskritt bħala ċimiterju fil-Mediterran. Il-filmat jitkellem waħdu.